Bonġu, jekk qed tara il-video live, jew ikella good afternoon jew good evening, skont fi xi qed taraħ insomma. U għal San Valentino għandi messaġġ biex tħassar. Tħassar mhux minn ma maħbub jew maħbuba tiegħek ta' però tħassar minn ma dawk l-affarijiet illi taf jew taħseb illi ma tantx qed jagħmlulna ġid. U ħanispjega naqra. Mela, meta pereżempju ħanaqbad ma l-ikbar għadu tal-bniedem nista' ngħidlu jiena, probabbilment huwa t-sokkor, tajjeb, fejn jidħol is-saħħa u fejn tidħol id-dera għall-inqas. Dan meta aħna ħanħassru minn miegħu, mill-ewwel ħanibdew naraw progress bħal pereżempju ngħidu aħna tibda tniżla żaq mhux mix-xaħam biss imma anke min-nefħa, jibda dak li jkun inqas ikollu kilba, inqas ikollu cravings, għax dan bħal vizzi misħutin oħrajn, it-zokkol aktar ma tieħu minnu aktar ikollok appet minnu. Fil-fatt hawn reklami ta' kumpaniji illi anke jekk da slogan li ħansemmilkom mhuwiex dwar prodott ta' zokkol, però jgħidlek once you pop you can't stop, pereżempju, ġifieri da jgħidilek mill-ewwel jilqalek illi inti ħadd tkun addicted għalih dal-ħaġa. U dan l-oġġett partikolari, pereżempju, jirkjeb fuq ingredienti oħrajn bħal huma l-melħ, bħal huma kif inti meta tigdem, meta tagħmel il-crunch ta' dak l-oġġett għax bil-Malti ma nafx eżatt kif ħanejda, skużani. Meta inti pereżempju tagħmel dik il-crunch, l-effetti, il-ħoss anke ta' dik il-crunch isibu li hija addictive, jiġifieri dan hemm xjentisti bil-ġagaga tajjeb illi daw xogħol huma food scientists, illi daw jippruvaw jikkreaw tip ta' ikel illi mhux biss taraħ u tgħid kemm iħajjarni, imma meta tiklu, meta tikdmu, pereżempju, ikompli ħajrek li tkompli tieħu minnu. Ġifieri dawn magħmulin preċiżament biex ikunu addictive. Allura, il-parir tiegħi għalhekk huwa biex tħassar minn magħhom dawn, għax dan huwa literalment mafja. Fis-sens illi inti once tidħal dal-klabb, ikun diffiċli aktar illi toħroġ minnu dal-klabb. Allura aħna mhux aħjar nitilqu llum, nitilqu għada. U fortunatament huwa tip ta' klabb illi min tħat ikser l-ebda liġi u ma ħajkun hemm ħadd li ġej ħabbat lek il-bib jekk titilqu. Però jista' jkun illi jekk ma nitilqux iwa. Tant ikun ta' ħsara għalina, mhux biss fid-dera ta' kif dejjem ngħidu, imma kif inħossni li jien nifsi, kif narani fil-mera, kif pereżempju joqogħduli l-ħwejjeġ, dak li aħna jgħidulu self-esteem, self-confidence, u dawn l-affarijiet kollha, ħajħassruna letteralment minn ġewwa, apparti naturalment l-affarijiet tas-soltu, l-pressjoni, id-diabete, mar tal-qalb, u barra minn fuq kulħadd anke affarijiet ħafna iktar serji kif tafu aktar minni. Issa, fl-istess ħin ħanitlobkom tirranġaw ma' xi ħadd ieħor, ħatirranġaw ma' dak l-ikel, ma' dawk id-drawwiet illi mhux biss ħajagħtuk riżultat għat-tul ta' żmien mela dan qisu investiment li inti qed tagħmel għal quddiem, imma riżultati li tibda tgawdihom anke mill-ewwel. Kemm niltaqa' ma' nies li jgħiduli kemm jien ċuċ ma bdejtx qabel l-exercise. Mill-ewwel qabad jgħaddili l-uġigħ, mill-ewwel bdejt inħossni aħjar, mill-ewwel bdejt norqod aħjar u nqum aħjar, mill-ewwel bdejt inħossni aktar konfidenti, li żvugajt, li sibt skopa l-ħajti. Kemm kien aħjar kieku bdejt qabel. Waqt li ngħidilhom qed nieħu gost illi qed tħossu tesperjenza il-bidla ngħidilhom issa toqgħodx issawwat lilek innifsek mod ieħor għax ma bdejtx qabel. Irringrazzja lilek innifsek, irringrazzja n-natura, l-mulej, l-alla, għala fiex temmen inti, u għajt imnalla bdejt issa, għamil tajjeb illi bdejt issa. Inħares il-qoddim biex l-affarijiet ikomplu jkunu aħjar. Issa, id-diffikultà ta' ċertu nies tkun qiegħda hawnhekk. Illi jgħiduli imma l-ikel pereżempju tal-vizzju ngħidulu aħna għal-mod tal-kelma iġan inħossni iktar aħjar dak il-ħin u nifhem. Għax kif qed ngħidu dawn magħmulin biex fil-mument inti tieħu pjaċir, però fid-distanza imbagħad għat-tul ta' żmien jagħtuna il-problemi ejja nsejħulhom hekk. Allora x'irridu nagħmlu? Li rridu nagħmlu wkoll huwa li meta aħna ppreżentati bl-għażla, mela pereżempju jien naf qiegħed x'imkien ħanordna jiena u għandi l-għażla. Waqt li pereżempju sħabi jew tal-familja kollha ħadu d-deżerta, tajjeb u fajn ta' ġifieri ta' kultant taħsbux li ħadd tagħmel ħażin. Jien għandi l-għażla bejn pereżempju jien naf illi dak li jkun ħajordna ftit frott, pereżempju xi mixed fruit, jew inkella ħanieħu deżerta kollha ħelu. Jiena rrid nifoka mhux sempliċement għax naf illi d-deżerta pereżempju tħaxxen iktar,
Imma rrid nifoka wkoll fuq ir-riżultat imminenti illi ħanieħu jekk jiena ħanażel il-frott. Bħal xiex. Mela waqt li pereżempju ħadd jora l-aħwa kif jiena imbulmata issa, jew kemm isu dar nilħelu, jew kemm faqat nil-pizza ħanivvinta għax jista' jkunu x'inhu. Ħana rridu nifokaw ukoll illi jekk jiena għażilt il-frott bqajt inħossni tajjeb, ma ħassejtniex illi ħanisplodi, ma kellix għalfejn wara li kelli mmur norqod, pereżempju l-ħadd imqaddes min jgħidli wara li kell ir-rabja li jkolli kważi hija illi iċ-ċans li jkolli ngawdinqa tal-familja ħlifnas ma jiġinix wara l-ikel, għax ħallija matul il-ġurnata, matul il-ġimgħa, il-kol nejjew, il-kol ikun bżonn nistrieħu, imma dan normalment ikun fenomenu tal-ikel li jibgħatek torqod. Ikel illi għax ħadniq f'abbundanza għax tipikament ma jkunx l-aħjar ikel, ħajġejlek tonos u ħajġejlek torqod. U min jgħid li mbagħad anke wara n-nasa tgħidx kemm inqum bin-nervi. U taħsbux li xi wieħed kontra siesta, anzi hemm dawk li jgħidulhom power naps jgħidulhom, illi speċjalment fost il-ġimgħa daw, jekk inti tkun tista' tonos għal kwarta 20 minuta, fitxu daqsxejn fuq Google għax mhux ħanibqa' imredder fuq dal-video. Jgħidula power nap. Kemm tgħin il-moħħ għall kreattività, l-enerġija, kemm tnaqqas stress, etc. Power nap. Fejn kont qiegħed nasal però huwa dan. Illi jekk jiena għażilt li nieħu l-frott, fl-immedjat ħassejt illi jiena bqajt niffunzjona tajjeb. Ħassejt li nista' nibqa' ngawdi il-ġurnata. Kontrarju tal-effetti ħżiena mill-ewwel illi jagħmel li dak l-ikel illi ma jagħmellix il-ġid tat-tul ta' żmien. Ġifieri apparti illi ma jagħmilx il-ġid tat-tul ta' żmien, dak l-istess ikel anka ħajnellaħli, ħajja nsejħula hekk, ċans kbir il-kumplament tal-ġurnata. Ordu nifukaw fuqha di. Illi meta jiena għandi l-għażla qudiemi qed inħares daqsxejn il-qudiem għax se jiġri mill-ewwel wara l-ikel. Għax hekk aħna ħanapprezzaw u ħanifhmu illi pereżempju dak il-frott flok id-deżerta jiena ħajjin inkompli nieħu gost bil-ġurnata, ħanibda nħares l-relazzjoni tiegħi mal-frott b'mod aħjar. U ħanibda ngħid eħja kemm nisni nitilqu lil dak it-sokkor, kemm nisni nitilqu lil dak lil dik l-aġina qawwija, lil dak il-melħ kollu, dak il-gluten, dak il-wheat. U allura San Valentino hemmhekk nixtieq nieqaf illum. Nixtieq nsaqsik isma'. Ma xiex l-aħjar li tħassar u ma min l-aħjar tirranġa minn dan il-weekend il-qoddim. Liema relazzjoni ħatwaslek biex tgħix ħajtek isbaħ, ħajtek aħjar, ħajtek iktar konfidenti, ħajtek illi tqattaħ aktar ma' ta' familja mill-isptarijiet u daw il-komplikazzjonijiet illi jiġu b'dan l-ikel li magħmul preċiżament biex idaħħalna f'dik il-mafja illi semmejtilkom. Jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life li nagħmlu minn naħa tagħna illi apparti li ngħinu n-nies f'daw il-prinċipji sempliċi u ġenerali fejn jidħol l-ikel. Nenfasizzaw fuq nofsija kollox ta' exercise sessions li dawn nagħmluhom kemm mill-istudio tagħna x-xahar f'ambjent ta' grupp u anka mid-dar, jiġifieri dak li ikun jista' anke jingħaqad magħna bit-teknoloġija li għandna llum, pereżempju dak li jgħidulu Zoom jew inkella fuq il-Facebook group privat illi għandna fejn hemmhekk apparti kemm jekk tiġi l-istudio, kemm jekk online. Apparti li inti ħatara l-coach, il-coach ħatarak jew ħajjarak ukoll. Ħalli ikunu jistgħu jgħidulna kif nagħmlu l-exercises, jarawna tal-imod li jikkoreġuna fejn hemm bżonn, jimmotivawna, jkun hemm il-mużika għaddejja, jkun hemm ħafna enerġija, ħatiltaqa' ma' nies bħalek illi jixtiequ jtejbu saħħithom, jitilfu xi ftit xaħam, jew xi ħafna xaħam, jittownjaw, inaqsu mill-istress u dawn l-affarijiet kollha. Insomma, biex flimkien pass wara pass, ġimgħa wara ġimgħa naraw u nħossu aktar riżultati. Għandna wkoll nutritionist gradwata, kwalifikata on board illi tuħsib li apparti li tagħmel pjanijiet personali għal dak li jkun, għax dak li jott għalija mhux bil-fors jott għal dak li jkun, naturalment, ieħa tkun anke qiegħda f'kuntatt magħna fuq Messenger jew WhatsApp jew saħansitra anke biż-Zoom biex dak li jkun flok ma joqgħod jinqala għall-exercise u jerġa' jinqala biex joqgħod jiltaqa' magħha. It-teknoloġija llum nistgħu nibagħtu nitkellmu ma' xulxejn kważi minn fejn irridu. Allura anke nutritionist tista' tgħinna. Jekk nistgħu ngħinu anke lilek illi qed tara dan il-video kemm tikkuntattjana, tista' tibgħatilna private message fuq Facebook jew tibgħatilna SMS fuq 9900 39 09 99 00 39 09
jew b'xi mod jew ieħor issibna, insomma, anke tixtieq tkellem lili personali jiena Mattejus Grasso naf li għandi ismi komplikat biex forsi ssibuh imma jekk tiktbu Grasso u taraw isem twil jibda bl-emme Mattejus normalment dak huwa jien. Min-naħa tiegħi ħaniqafaw nawguralkom l-aqwa affarijiet u l-aqwa saħħa possibbli. Narakom.